Tlet ordnijiet reliġjużi u d-Djoċesi ta' Għawdex huma fost l-investituri ta' madwar €1.5 f'appartamenti lussużi f'Fort Cambridge f'Tinje. Applikazzjoni li tmur lura fl-2006 ħarset lejn l-iżvilupp ta' 6 blokkok ta' appartamenti bi 386 appartament u dan foli ta' 20 solar. Dan kien żvelat mill-ġurnal Malta Today ftit jiem wara li l-Arċisqof Charles Scicluna kiteb fuq Twitter li l-awtorità tal-ippjanar u l-gvern imisshom jistħu tal-li approvaw żvilupp ta' torri oli 38 solar f'Taslima. L-ordnijiet reliġjużi li fl-2007 finanzjaw il-kostruzzjoni tal-appartamenti huma s-Sorjiet Karmelitani li investew €106,000. Is-Sorjiet Franġiskani ta' Sacred Heart li ħarġu €431,000, il-Provinċja tad-Dominikani li investew €538,000 u d-Djoċesi Awċija li investew €466,000 wkoll. One News għamel kuntatt mal-Isqof ta' Għawdex Mario Grech fejn tlabnieh reazzjoni dwar il-flus investiti mid-Djoċesi Awċija. L-Isqof qal li meta d-Djoċesi investiet dawn il-flus, il-ħsieb kien li l-bini kien se jkun tal-istess livell ma' dak eżistenti. Jien ma meta investew hawnhekk fit-2007, sewa, jivi kuntadni nibda jien. Ma kienx hemm dawn il-proġetti. Allora qegħdin nitkellmu fuq affarijiet li ma jaqblux. Kieku kien hemm dak iż-żmien il-proġett tal-high rising għandek 1000 raġun tagħmel dik id-domanda. Imma la darba dak iż-żmien ma kienux u llum laqqas għadhom hemm il-ftit investimenti li kien hemm tad-Djoċesi ta' Għawdex fuq tad-Djoċesi ta' Għawdex qed nitkellem. Madana kollu r-riżulta li kien fl-2007 stess, is-sena li fiha d-Djoċesi investit il-mijiet tal-eluf li ħareġ il-permess tal-iżvilupp li jindika eżatt fiex kien jikkonsisti. Jiġifieri appartamenti lussużi li jitilgħu 20 solar li s'issa huma fost l-ogħla binjiet f'Taslima. L-Isqof ta' Għawdex spjega għaliex id-Djoċesi investit dawn il-flejjes. Jien ngħidilhom, jiġifieri kunu waqlejn u li tagħmlu għamlu li jkun etikament tajjeb. Issa sinċerament ma naqx nidħol ma nkunx naf fejn ikun l-importanti jew illi fejn jinvestu jkunu responsabbli għalejn u li x-xogħol tagħhom ikun etikament tajjeb. Jiġifieri il-ftit li kollu kif tipprova tinvestih ħalli jkollok in-return biex imbagħad tapplikah għal ħajja tad-Djoċesi u għall-attività kollha li ssejr, inkluża anke l-attivitajiet fl-iskejjel, il-karitajiet li jkollna bħal dawk.